Il-Partit Nazzjonalista beda ħidma ma taqta' xejn biex jassigura li jifhem b'mod sħiħ l-effett tal-għoli tal-ħajja u jagħti soluzzjonijiet konkreti biex jiġu applikati minnu fih. Hekk qal is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino waqt intervista fil-programm ippreżentat minn Dione Borg fuq Net FM fejn saħaq li l-Gvern għandu obbligu li jagħti serħan il-moħħ lil Maltin biex jgħixu ħajja ta' kwalità tajba. Michael Piccinino spjega li jekk kif fi ftit ġranet oħra se nkunu qed niċċelebraw l-anniversarju ta' Malta Indipendenti, il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jorbod dawn iċ-ċelebrazzjonijiet mal-isfidi li l-Maltin għaddejjin minnhom bħalissa biex jitwassal messaġġ ċar għal bżonn ta' bidla. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern għandu obbligu li kulħadd jingħata s-sieta kif toħroġ mill-mekkaniżmu tal-kola. Iżda fl-istess waqt jassigura li ma jitfax pis fuq min iħaddem biss billi jagħti n-numru ta' inċentivi. Dan fil-waqt li fakkar fil-bżonn li tingħata għajnuna lil dawk li xorta ma jlaħqux mal-għoli tal-ħajja anke wara li jingħataw il-kumpens tal-kola biex bekk il-faqar ma jkomplix jiżdied.